Sissa aktar minn 180 ħanut ingħaqdu fl-inizjattiva Bring Your Own Container tal-Ministeru għall-Ambjent u ta' Circular Economy Malta. L-inizjattiva hija intiża biex tħeġġeġ il-konsumaturi jażlu kontenituri li jistgħu jerġgħu jintużaw meta jixtru firxa wiesa ta' prodotti minn prodotti għax-xorb u ikel, deterġenti u kosmetiċi. Dawn il-ħwienet li ngħaqdu f'din l-inizjattiva se joffru roħs, offerti esklusivi, prodotti b'xejn u inċentivi oħrajn meta il-klijenti jużaw il-kontenituri tagħhom waqt ix-xiri mill-ħwienet tagħhom. Circular Economy Malta se żżur numru ta' stabbilimenti reġistrati fejn se tippreżenta rigali lil klijenti li għamlu użu mill-kontenituri li jerġgħu jintużaw għax-xiri tagħhom. Fost il-ħwienet li tipparteċipaw fl-inizjattiva hemm kafetteriji, ristoranti takeaway, mini markets u ħwienet tal-merċa. Circular Economy Malta qed tagħti lill-ħwienet li jipparteċipaw marka ta' rikonoxximent biex jesponuha fil-ħwienet tagħhom ħalli jiġi indikat l-impenn tagħhom li jnaqsu l-iskart li jintuża darba biss u jħeġġu lill klijenti iġibu il-kontenituri tagħhom stess. Din l-inizjattiva tneddiet mill-Ministru Mirjam Dalli li qalet li dan hu pass ieħor il quddiem fl-implementazzjoni tal-viżjoni tal-ekonomija ċirkolari. Iltqajt ma' sidin tal-ħwienet li diġà telqu din l-inizjattiva jew ser jibdewha dalwaqt u nemmen li għandna l-potenzjal li tkun inizjattiva li verament tagħmel differenza biex innaqsu l-użu ta' dak il-materjal li jintuża darba bħal huwa l-plastik jew anki materjali ieħor. Min-naħa tiegħu il-kap eżekuttiv ta' Circular Economy Malta, Jason Vella, innota l-istħarriġ tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO li ġie ippubblikat is-sena l-oħra wera li aktar minn 62% tan-nies f'pajjiżna qed jevitaw l-ippakjar tal-plastik u minflok jażlu bastijiet u kontenituri li jistgħu jerġgħu jintużaw meta jmorru jixtru.